Tkompli tikber il-pressjoni fuq il-Prim Ministru Robert Abela wara is-sibt li għadda għall-ewwel darba ismu spiċċa marbut mal-iskandlu tal-Bank Pilatus. U issa għaddew aktar minn 48 siegħa bil-Prim Ministru fl-ebda ħin għadu ma ċaħad dak li ġie żvelat. Evidenza ġdida li kienet ippubblikata mill-awtur Robert Aquilina tindika li l-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg ħarġet tonqa għal Antoniella Gauci li kienet Risk Manager tal-Pilatus, mossa li kienet riżultat tal-fatt li l-familja ta' Gauci għandha rabtiet mal-Prim Ministru. Fil-ktieb Aquilina jgħid li missier Antoniella Gauci u anke huwa kienu klijenti u canvassers ta' Robert Abela. Bl-awtur jindika li dan possibilment kien fattur illi wassal lill-Avukat Ġenerali biex toħroġ ordni imsejħa nolli prosekwi sabiex il-Pulizija ma jmexxux bl-akkużi kontrija brabta mal-iskandlu tal-Pilatus. It-tnejn filgħodu Net News saqsa lil żewġ ministri li huma parti mill-kabinet ta' Robert Abela dwar dak li kien żvelat fuq il-mexxej tagħhom. Bil-Ministru Owen Bonnici li meta seħ dan l-iskandlu kien Ministru tal-Ġustizzja għalinna biss li m'għandux xi jżid mal-istqarrija ta' Robert Abela. Ministru l-ewwel darba semmi Robert Abela spiċċa marbut mal-iskandlu tal-Bank Pilatus. X'dokumenta dwar dan? Diġà tħaġġet stqarrija mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru stqarrija korretta tajba li naqbel magħha u m'għandix iktar xi nżid ma' dik l-istqarrija. Prim Ministru ma ċaħadx. Ma qalx mhix vera l-informazzjoni li ħarġet fuqu. Diġà hemm dik l-istqarrija li tgħid li għaddej judicial review taħt dritt ġdid li daħħal il-Gvern. Min-naħa tiegħu il-Ministru Clifton Grima għalinna li l-fatti huma ċari ħafna. Wara dak li ġie żvelat, la Robert Abela, la l-Partit Laburista ħadd minnhom ma ċaħad dak li ġie żvelat. Jiġifieri kif tista' tgħid li isem Robert Abela huwa marbut ma' track record tajjeb meta da ismu spiċċa marbut ma' skandlu kbir ta' Pilatus. Jiena ħanerġa' ngħidlek il-fatti huma ċari ħafna. Fattu huwa li Robert Abela ma ċaħadx dak li ġie żvelat fil-ktieb. Jekk tieni ċans iwieġbek. Li nista' ngħid hija illi fejn għandu x'jaqsam is-saltna ta' dritt, fejn għandu x'jaqsam it-tisħiħ tal-istituzzjonijiet, it-tisħiħ tal-ġudikatura. Istituzzjonijiet siekta bħalissa Angelo Gaffa sieket, Victoria Buttigieg siekta qudiem skandlu daqstant kbir ta' ġifi kif tista' tgħidli l-istituzzjonijiet imma m'intix tweġibni. Le, m'intix kuntenta. M'intix tweġibni l-mistoqsija qed nagħmellek. Jekk m'intix kuntenta bit-tweġiba tiegħi, tagħmilix il-mistoqsija. Il-Ministru tal-Edukazzjoni stqara l-aktar minn darba li l-istituzzjonijiet f'pajjiżna skontu qegħdin jaħdmu. Victoria Buttigieg ma ħaditx passi fil-konfront ta' Antoniella Gauci eżempju. Għalqet ħalqa u ma qalet xejn fil-konfront tagħha għax nafu li hemm rabtiet bejn il-familja ta' Di Antoniella Gauci u l-Prim Ministru x'kienu għanfażers kbar tagħhom. Ġi kif tista' tgħid l-istituzzjoni qegħdin jaħdmu meta għandna dawn l-iskandli u ma tisir xejn. Hija kważi ta' diżappunt iktar milli tal-mistejja li fejn irridu ngħidu l-istituzzjonijiet qegħdin jaħdmu. U meta jaħdmu l-istituzzjonijiet nattakawhom ukoll. Ħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu. Qasa tħallhom jaħdmu intom. Kif tgħid li ħallhom jaħdmu? Angelo Gaffa siket għasieħu azzjonijiet. Mela, qudiem dal-każ ta' Pilatus sewwa Angelo Gaffa u ħanispjegalek għax qed tgħidli. Meta tgħidli li maħniex inħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu dik hija xi ħaġa tal-mistija. U qudiem dak kollu li qed joħroġ dwar Robert Abela u Bonnici li ma' kull okkażjoni li jkollu joħroġ ċonqu għall-mexxej tiegħu ħassa diffiċli ferm jgħidilna jekk għax għandu fiduċja fil-mexxej tiegħu stess. L-istorja għandek fiduċja ġie f'Robert Abela qed nisimgħu dejjem aktar affarijiet fuq Robert Abela. Nerġa' ngħidlek huwa l-mexxej tal-Partit Laburista u l-mexxej tiegħek. Kif tistgħu tibqa' jkollkom fiduċja fih meta joħorġ dawn l-istejjer anke fuq? Jiena nemmen li bħala gvern aħna mexxin il-qudiem. Net News huwa infurmat li din ir-rabta ta' Robert Abela mal-iskandlu tal-Bank Pilatus possibilment tkun diskussa fil-laqgħa tal-Kabinet li ssir it-tlieta. Għadha fil-Kabinet tkunu tiddiskutuha din l-istorja ta' Robert Abela? Ħanoqgħod ngħidlek x'nagħmlu fil-Kabinet ma tarax. Nimmaġin ma tkunu tiddiskutuha. Ma tarax. Grazzi. Marija Francalanza għal Net News.